Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower. Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ngħidu din it-talba flimkienek mal-Qaddisa tagħna kienet tħobb it-tennija ferm. U Alla tiegħi, irrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajjoġbok tnissel f'ruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena bla qis tiegħek irrid intenni ta' sikwiet u Ġesu ta' qalb ħelwa bumli għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Nkomplu is-semmija fejn spiċċajna l-aħħar darba konna għedna li tant rawa madura lil din Tereżina li deċidew li jamministraw l-Krizma tal-Morda. U dan ġija l-Qaddisa tagħna tfur bilena. Fil-fatt, ħarset lejn l-idej nixfa tagħha u żiedet tgħid diġà qiegħda nsir skeletru u dan joġobni wisq. Imbagħad daret lejn Pauline u qaltilha: irrid ngħidlek xi ħaġa. Dalwaqt se nkun waħda moribonda. Dan ifakkarni fl-arblu tal-ġostra żlaqta aktar minn żelqa waħda, iżda mbagħad f'daqqa waħda hemm jien fil-quċċata. Qed tħoss semmija issa li waslet hekku biex tmur tiltaqa' ma' dan Alla tagħha. U komplit tgħid: aktar nażel li nsir irmiet milli nibqa' bla taħsir fil-ġisem bħal Santa Katarina ta' Bologna. Din Santa Katarina ta' Bologna mietet fl-1463 meta kienet badessa tal-Klarissi f'din il-belt u ġisimha jinsab inkorrot fil-kappella ta' dawn il-Klarissi. U Pauline mbagħad tgħidilna f'mument minnhom kienet bħal qiegħda tkellem lilha nfisha Tereżin u bdiet tgħid: hija tassew xi ħaġa li ssib ruħek fl-agonija tiegħek. Iżda, wara kollox x'importa? Xi drabi sibt ruħi f'agonija minħabba ħwejjeġ ta' xejn. Tkompli Pauline tgħid: bħarsa ħelwa imma serja dwar xi ħaġa li ma ġietx mifhmuha sewwa f'okkażjoni li ma niftakarx kienet. Qalt li tgħid Pauline: għamlet sewwa l-Verġin Imbirka li żammet dawn il-ħwejjeġ kollha f'qalba. Ma jistgħux ilumuni għax nagħmel bħala. Issib li din il-Qaddisa kien hemm xi mumenti li kienet imnikta mhux mifhmuha u flok ħadet tagħha din żammet iskiet bħal m'għamlet il-Verġini mqazza. Imbagħad komplit tgħid: l-anġli żgħar tennew bil-bosta joqogħdu jilagħbu bija. Kollha fiċċew li jaħbu minni. Id-dawl li kien qiegħed jurini li jitmiem kien qed joqrob. Staqsejta tgħid Pauline: ħbewlek il-Verġin Imbirka wkoll? Weġbitni: le, il-Verġin Imbirka qatt mi sejra tiġi moħbija minni għax jiena inħobba wisq.
Komplittajt. Nixtieq ħafna li nkun midluka biż-żejt tal-morda. Ħajgħaddu żmien bija jekk joġobhom jagħmlu dan, ridet tifhem li s-sorjiet setgħu jitqu biha. Jekk wara kienet terġa' tieħu saħħitha għax kienet taf li xi wħud ma kinux qegħdin iqisuha fil-periklu tal-mewt. U hawnhekk eżis simmija tajjeb nkunu hekk nżommu f'moħħna. Li l-griżma tal-morda ta' iż-żmien kienet tiġi amministrata biss lil min ikun wasal fl-aħħar ta' ħajtu. U mhux bħallum bil-Konċilju Vatikan it-tieni l-hawn, waqt kull marda gravi tista' tiġi amministrata għaliex sabiex jekk din tkun ir-rieda ta' Alla ikun hemm il-fejqan ukoll mill-mart tal-ġisem. Imbagħad din il-qaddisa tgħid, żgur li nibki meta nara lil Alla, iżda le, fis-sema ma nistgħux nibku. Imma iva, jista' jkun li nibku la darba jingħad u Alla jixxuttalhom kull dema minn għajnejhom. Din is-sentenza tinsab fil-Bibja fl-Apokalissi. Kienet mitħla sew tal-Bibja din il-qaddisa żissemmija. Komplittajt. Jien noffrilkom kull frod żgħir ta' għena hekk kif Alla jagħtih lili. Fis-sema qed nikseb ħafna grazzi għal dawk li għamluli l-ġid u għal madre tiegħi oħti Polin. Kollox intija, lanqas biss tkun tista' tużhom kollha, qaltilha, għax ikollok ħafna u ħafna grazzi biex titenna bihom. Kieku tafu kemm se jkun twajjeb miegħi Alla, imma jekk stess fl-inqas ħaġa ma jkunx ħelu miegħi, jien xorta waħda nibqa' nara ħelu. U jekk immur fil-purgatorju inkun ħinja ħafna u nġib ruħi b'atlet lut fil-forn. Noqgħod indur qalb il-ħġejjeġ tan-nar nanni l-kantiku ta' mħabba. Kemm inkun ħinja jekk meta mmur il-purgatorju inkun nista' neħles erwieħ oħra billi jiena nsofri minn floku. Għax bis-saħħa ta' hekk inkun qiegħda nagħmel il-ġid, tindunaw dejjem moħħa fil-ġid ta' ħaddieħor u mhux tagħha. U Pauline tgħid, wissietni li l-qudiem kien se jkun hemm qatt ta' saċerdoti żgħażagħ li wara li jsiru jafu li hija kienet mogħtija bħala oħt spiritwali lil żewġ missjonarji jitolbu li jingħatalhom dan mill-Karmelu. U qalt li dan seta' jkun ta' periklu kbir. Mbagħad is-suktat tgħidli, kull soru tista' tikteb dak li ktibt jien u tirċievi l-istess kumplimenti, l-istess fiduċja. Iżda huwa biss bis-saħħa tat-talb u tas-sagrifiċċju li nistgħu niswew għall-Knisja. Litri jeħtieġ li ma jkunux ta' sikwiet u ma għandhomx jitħallew jinkidbu minn xi reliġjużi li jimlew moħħhom bihom għax jaħsbu li qegħdin jagħmlu leġubijiet meta ma jkunu qegħdin jagħmlu propju xejn ħlief ħsara lilhom infushom u forsi anki jaqgħu fin-nażbiet fini tad-demonju. Imbagħad b'enfasi kbira qaltli oħt, dan li għadni kif għedlek huwa ta' siwi kbir, nitolbok li ma tinsihx fil-ġejjieni. Fil-Karmelu jeħtieġ li qatt ma nagħmlu flus folots biex nifdu l-erwieħ u sa tispjega x'inhi din il-flus folots. U ta' sikwiet, il-kliem sabiħ li nikdbu u l-kliem sabiħ li nirċievu huma bħal bdil ta' flus folots. Din oħtna Terezin tajt Pauline, sabiex iddaħħaqna qaltilna. Jien aktar nażel li niġi mqiegħda f'kaxxa żgħira tal-ġennien tagħmel li fit-tebut. Għax xi ħadd kien bat lill-Karmelu xi fjuri artifiċjali li kienu qegħdin f'kaxxi twal ta' njam. Fil-fatt għalhekk qed tgħidlek. Imbagħad kompliet Terezina.
ħuti jiswilna ħafna li nsofru xi ħaġa. Dan iwassalna biex ngħixu ħajjitna aħjar u bimħabba akbar. Kien id-9 ta' Lulju u Pauline tgħidilna li Therese bl-ebda mod ma ridet li jkun hemm xi niket madwarha, lanqas fid-dar ta' tijuha, għalhekk qalt li rridhom jgħadduha tajjeb il-kol kemm huma. Jien nixtieqhom jieħdu gost fit-tieġ li huma sejrin. Il-jum kollu jiena qiegħda ngħix iż-żwieġ spiritwali tiegħi. Pauline tajtettilha dan it-tieġ żgur li mhux ta' ferħ għalik, weġbitni jiena nsibu ta' ferħ kbirot. U f'mument minnhom din Therese ftakret foħta ċelin u qalet din għad teħtieġni dana kollu jiena niġi nżura spiss. Bad Pauline tgħidilna wara żjara tar-Reverendu Superjur, kien is-Superjur tal-Iżjiedan, u kienu stess li amministra l-aħħar sagramenti lill-Qaddisa fil-jum ta' Mewta 30 ta' Settembru 1897. U Pauline tgħid u rejt il-ħsieb tiegħi jien li ma kinitx taf tuża tattika tajba sabiex tirċievi l-griżma tal-morda billi tassew kienet tidher qisha mhix marida waqt dawn iż-żjajjar. Imma hi qalt li oħtħi sena bħal din jien ma nafix. U komplit kemm nixtieq immur malajr. Qedtilha bla dubju inti sejra tmut fis-16 ta' Lulju fil-festa tal-Madonna tal-Karmelu jew fis-6 ta' Awwissu fil-festa tal-Wiċċ Imqaddes. Qalt li diġà nqbad ħafna bid-dati, speċi ma xtaqitx tisma' biżjed dati. Mbagħad qadet tirrifletti u qalet għax għandi nkun imħarsa aktar minn ħaddieħor jien mill-biża' tal-mewt. Minix sejra ngħid bħal San Pietru, jiena qatt ma niċħdek. Kont xi ftit imħawda tgħid Pauline u Therese qalt li imħabti għandha tkun lek ta' faraġ ġoħd. U waqt li daret lejn dawk li kien hemm, żiedet se nara kif nagħtiha kollox lill-madre tiegħi oħti. Imbagħad filgħaxija lili waħdi qalt li Pauline, mela ma mortx imqarqa naf tajjeb ħafna li dak kollu li tagħmel miegħi huwa ġej mill-imħabba. Pauline tirrakkonta wkoll. Konna qbadna ġurdin fl-infermerija u din Teresina għamlet storja sħiħa billi talbitna neħdula l-ġurdin imweġġa ħallit qiegħdu ħdejha fis-sodda biex ikun jista' jeżaminaħ it-tabib. Daħqitna ferm b'dan il-ħsieb u hi tant ferħet meta rat li aljenatna xi ftit. Kien l-10 ta' Lulju u Teresina qalet it-tfal iż-żgħar ma jitilfux ruħhom. Qedtilha tgħid Pauline dak li ktibt xi darba jista' jasal sa għand il-Papa. Weġbitni bit-tbissima et nunc et semper li tfisser issa u dejjem. B'dak li kitbet
Madri Agnese uħta Pauline femet l-istorja ta' Ruħ u l-qaddisa isa kienet profeta fil-ġid li kienet għatrit tagħmel lill-erwieħ wara mewta permezz tal-manuskritti tagħha li kellhom isawru storja ta' Ruħ. Għalhekk qaltilha issa u dejjem. U Pauline terġa' tgħidilna. Waqt li wrietni barja ta' tifla ċkejkna, Santa tal-Verġni Mbirka qiegħda tradda lil bambin Ġesu qaltli: imma hemm xi ħaġa li hija ħalib tajjeb. Dan għandek tgħidlu lit-tabib de Cornier? Suor Therese baqgħet issiba bitqila ħafna semmija li tixrob il-ħalib maqut li kien ordnala t-tabib de Cornier. Iżda billi ma kienet tiekol u tixrob xejn aktar kellha tibqa' tieħdu b'sagrifiċċju kbir li dejjem offrit lil Alla. L-għada tgħid Pauline. Kien is-sibt f'nofs il-lejl meta kienet neħħiet id-demm u qalt li: il-ħallil għamel lil mama tiegħu ħallila. Għalhekk ġiet f'nofs il-lejl biex iġġiegħal li l-ħallil joħroġ mill-moħba tiegħu. Jew aħjar ġiet weħeda la darba l-ħallil ma rridx jiġi. Sen il-qaddisa semmija tinsewx dejjem meta tajt il-ħallil tkun qed tirreferi għal Ġesu. U hawnhekk speċi qed tajt proset qed jagħti s-sena ta' ħallila lill-ommu li mhix ħlief Omna Marija. Però mbagħad spiċċat billi qalet: mhumiex se jtawluli ħajti waqt wieħed aktar milli jrid il-ħallil. Fil-ħaxija tgħid Pauline qalet lili waħdi: oħt, int toqgħod tinkwieta żejjed fuq ħwejjeġ li ma jiswewx daqshekk inkwiet. Din tajba li jkun għalija semmija, se nerġa' ngħidha ta'. Int toqgħod tinkwieta żejjed fuq ħwejjeġ li ma jiswewx daqshekk inkwiet. U bitbissima komplit tgħidilha u qed tgħidha lilna wkoll. Meta tagħmel xi ħaġa bħal din, dak li saħansitra huwa għar huwa li toqgħod tibża wisq minn dak li jiġi wara. Int qisek qed tgħid lil Pauline għasfur żgħir u bla kuraġġ li qatt ma għex mal-bnedmin, indejjem beżana li tinqabad. Jien ma nibża minn ħadd, dejjem mort fejn ridt, dejjem żlaqtilhom minn taħt idejhom. Kompli tgħid Pauline, waqt li kienet qiegħda żżomm f'idejha il-kurċifiss wara li kienet bisitu fit-3 ta' wara nofsinhar, kienet drawwa tas-sorijiet li meta fit-3 ta' wara nofsinhar tiddaq il-qampjena b'tifkira tal-mewt ta' Kristu huma jbusu l-kurċifiss li jkollhom fuqhom. U kif bisitu din il-qaddisa speċi ridet tneħħilu il-kuruna u l-imsiemer. U waqt li bdiet taħseb fuq dak li kien ġrala mal-lejl meta kienet neħħit ħafna demm, ħarset lejn is-Santa tal-Verġni Mbirka li kien hemm mal-purtiera tas-sodda u biħlewa kbira qalet: il-Verġni Mbirka mhix xi ħallila minn nfisha, iżda minn meta kellha lil-bina u għalli mas-sena. U wara ftit komplit dana kollu titkellem fuq is-Santa issa. Il-bambin Ġesu għadu ċkejken wisq biex jaħsibha b'dan il-mod, bil-kemm jaħseb li jisraq meta għadu ma sider ommu? Iva. Imma diġà qiegħed jaħseb dan u jaf tajjeb ħafna li jgħid jiġi jisraqni. Staqsejta tgħid Pauline, f'liema età ġej jisir hekk? Wieġbet: ta' 24 sena.
Pauline tirrakkonta, konna qegħdin jiena woħdi nitkellmu fuq il-mewt u fuq it-taħsir li ġġib fil-fattizzi fil-waqt tagħha din il-mewt. Qaltilna, jekk li jiġri li dan la titniktux ta' għax wara mill-ewwel jiġri li ma jkollix ħlift bis-sim. Bad kien hemm Sur Genoveffa li hija uħta Ċelin, kienet qiegħda tħares lejn qatu ta' kaxxa tal-Mamudija meta qalet li r-ras sabiħa li rat hemm setet tiswiela bħala mudell għal ras ta' Anġlu għax Ċelin kienet tħobb tbitter. Ċelin qalet, sirt naf wara li Teris xtaqet ħafna tara din ir-ras, iżda ħadd ma ħabbel moħħu biex jurjila u hi ma talbet lil ħadd. Kienet persuna li tħobb tagħmel bosta sagrifiċċji semmija. Imbagħad, Ċelin tajt staqsejta, fiex se jkolli naqbad naħseb oħt meta għad nara t-tieqa taċ-ċella tiegħek wara li inti tkun ħallejt din l-art. Żgur li qalbi tinafas. Weġbitni għad taħseb li jiena nkun ħienja li hemm iva is-silitt u soffrejt ħafna u ħafna. Kont inkun ħienja li kieku kelli mmut hemm. Għax tinsewx din Tereżina soffrit ferm mhux vera, dan met mhux ħażin, tiela u nieżla fis-sodda tagħha ssofri ġo ċellita, u għalhekk fil-fatt qed tajtek. Bad Pauline tirrakkonta li kien il-ħin tal-matutin u Tereżin ġija f'moħħha li ma kienitx marida gravi li t-tabib kien qed imur imqarraq dwar il-qagħda ta' saħħitha. Qalt li dwar dan it-tiġrib u żiedet tgħidli. Kieku ruħi ma kienitx mimlija minn qabel b'telqa sħiħa għar-rieda ta' Alla, jekk kien ikun meħtieġ li tħalli lilha infisha todos f'dawn is-sentimenti ta' għena u ta' niket li fuq dell-art jiġu hekk wara xulxin, dan kien ikun u ġieħ l-aktar qares. Ma kontx inkun niflaħ għalih, imma dawn il-bidliet immissu biss il-qoxra ta' barra ta' ruħi. Għabdana kollu huma tiġrib kbir. Komplittajt. Nemmen li mhix il-Verġni Mbirka. Għamdonna moħħa fil-Verġni Mbirka. Mhix il-Verġni Mbirka li qiegħda tilab dawn il-lobit miegħi, dawn il-lobit qed tfisser huwa xi daqqa se tmut, agonija, terġa' tkunu mhux ħażin, fil-fatt għalhekk qed tgħidlek. Qed tgħid huwa Alla però li qiegħed jiġela tagħmel dan lill-Verġni Mbirka u jgħidilha tara x'insarraf tassew sabiex nagħtih xhieda dejjem ġdida tal-imħabba u t-telqa tiegħi fih. Imbagħad daret lejn uħta Pauline u qaltilha, int ħażiża tiegħi tinsab dejjem hemm biex tfarraġni, timlili bil-ħlewwa l-aħħar jiem tiegħi. Ekku eżis semmija jiena nħoss li din il-qaddisa llum trid tallimna u nitolbuha bisħieħ biex anki aħna fit-tluħ u nżul tal-ħajja, fil-problemi u l-mart tagħna nibqgħu nżommu sħiħ igranfati u mitfuwajn f'dirajn Alla tagħna. Nafdaw eżis semmija kif qed tallimna tan tajjeb Santa Teresa għax hemmhekk nuru x'insarfu tassew. U jekk nagħmlu dan inkunu qegħdin nagħtu xhieda dejjem ġdida tal-imħabba u t-telqa tagħna fih. Nifqu hawn illum eżis semmija jekk Alla jrid naraw fi programm ieħor se nkomplu niskopru f'din il-qaddisa. Sa dan it-tant jien nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Each night near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer?
give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill